L-ewwel ħaġa, bonġu lilkom li ġejtu hawnhekk, bonġu wkoll lil dawk li qegħdin iseguna permezz tal-medja. Bonġu lilkom ukoll, bonġu wkoll lill-Laburisti u n-Nazzjonalisti li qegħdin iseguna u nixtieq nieħu l-okkażjoni biex nawgura wkoll f'din il-ġurnata lill-Dr. Tonio Borġ li għalkemm huwiex fil-kamp tagħna xorta nifirħulu fil-kariga li inħatar ftit tal-ġranet ilu, ta' dan ngħidulu awguri u proset. Jiena nemmen u naħseb u hekk għandu jkun illi aħna rridu nkunu moviment ta' kulħadd. Moviment illi kulħadd iħossu parti minn dan il-partit. Anka lil dawk in-nies illi għadhom u qegħdin jingħaqdu magħna. Lil dawn in-nies ngħidulhom merħba. Għaliex permezz tagħhom, permezz tal-vot tagħhom se nkunu qegħdin nagħmlu l-bidla meħtieġa għal pajjiżna. Għaliex aħna partit li ma nemmnux fil-vendikazzjonijiet. Aħna partit li rridu nemmnu u rridu nagħmlu lil kulħadd konxju li kulħadd huwa Malti u kulħadd jista' jaħdem f'dan il-pajjiż biex jagħmel pajjiż aħjar li jixraq lill-uliedna. Imma nistgħu nagħmlu dan għaliex għandna mexxej kredibbli qiegħed ngħid għall-Dr. Joseph Muscat. Mexxej kredibbli mhux għax ngħidu aħna imma anke nies fil-kamp oppost ieħor jemnu li għandna mexxej kredibbli u fin-naħa l-oħra għandna Prim Ministru li dejjem qiegħed jitlef il-kredibilità. Aħna rridu nkunu fil-gvern biex nagħmlu l-bidla meħtieġa l-aħjar. Irridu nkunu fil-gvern biex nagħtu priorità lis-saħħa. Irridu nkunu fil-gvern biex nagħmlu kif għamel Gonzi PN u rnexxielu li jikri l-isptar Saint Philip bitna xil miljum b'dannu għall-poplu tagħna. U mbagħad ikollu każijiet ta' tifla, ta' tfajla. Illi dina hija b'disabilità, ikollha bżonn pompi b'isem fleet u l-gvern ma japprovahomx mela tajjeb biex nonfqu 12 miljun kenna u biex nagħtu d-drittijiet lill-persuni b'disabilità hemmhekk ma jkollokx. U hawnhekk tara d-differenza bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista illi aħna l-persuni b'disabilità mhux qegħdin hemmhekk nużawhom għall-vot imma l-persuni b'disabilità qegħdin hemmhekk biex nagħtuhom id-drittijiet illi jixirqilhom. U naħseb tajjeb ngħid illi meta nkunu fil-gvern inkunu qegħdin nirranġaw dawn l-inġustizzji kollha illi qegħdin ibatu dawn in-nies b'disabilità lill-Partit Nazzjonalista meta kien fil-gvern inqeda b'dawn in-nies u llum il-ġurnata qiegħed jisom. Jiena ħankun ċar tajjeb illi ngħidu illi ma nistgħux aħna f'dan il-partit ngħidu li kull ma għamlu n-Nazzjonalisti huwa kollox ħażin. Kien hemm affarijiet li għamluhom tajjeb u meta nkunu fil-gvern se nkunu qegħdin naħdmu fuq it-tajjeb imma se nkunu qegħdin noħolqu wkoll inizjattivi ġodda għal ġid tal-poplu Malti u għawġi. Jiena meta qed nitkellem hawnhekk ridt insemmi bil-fors l-istipendji illi huma l-qalb il-Partit Laburista. L-istipendji huma l-qalb il-Partit Laburista u tajjeb illi nfhemu fil-fatt nifhem illi n-nies qegħdin jifhmu illi fejn jidħlu stipendji jemmnu li l-Partit Laburista jrid isaħħahom. Jemmnu mhux għax ngħidu li rridu nsaħħu l-istipendji imma ngħidu għaliex il-Partit Laburista kien pionier biex għamel l-edukazzjoni b'xejn għal pajjiżna. Li fetaħ l-Università beraħ għal kulħadd. U naħseb din hija konferma ta' kemm il-Partit Laburista jemmen fl-istipendji. U jiena qed insemmi l-istudenti nixtieq nawgura lill-istudenti illi f'dawn il-ġranet qegħdin jigradwaw, nawgurawlhom ħafna għaliex dawn. Iridu jkunu huma li jagħmlu minn dan il-pajjiż pajjiż aħjar li jixraq lill-uliedna. Anka il-negozjanti aħna rridu nuruhom illi m'hemmx biża, m'hemmx dawn l-intoppi,
fin-negozju ma se nħallu li kulħadd jaħdem, għaliex aħna nemmnu li jekk kulħadd jaħdem se jkun hawn il-ġid u jekk il-ġid jitqassam ikun hawn aktar ġid għall-poplu tagħna. Aħna rridu nkunu hemmhekk biex nerġgħu noħolqu middle class ġdida. Xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista b'wiċċi minn quddiem ngħid li dajjiva u qiegħed jeqrida bil-mod il-mod. Gvern ġdid Laburista jkun qiegħed jaħdem biex noħolqu middle class ġdida. Jiena bil-fors, meta nkun qed nitkellem, bil-fors irrid insemmi l-froġa sħiħa li l-Ministru Austin Gatt għamel fi trasport pubbliku. Froġa sħiħa il-limbat rritu għaddaba fuq l-arriva. U hawnhekk jiena meta qegħdin insemmu l-ħaddiema tajjeb illi nuru solidarjetà ma' dawk il-ħaddiema kollha illi taħt gvern nazzjonalista u taħt Lorenz Gonzi batew fuq li batew. U hawnhekk nixtieq nuri solidarjetà mal-ħaddiema mal-eks ħaddiema tax-Xara Banks. Hawnhekk irridu nuru solidarjetà magħhom. Solidarjetà mal-ħaddiema tal-arriva illi bl-iżbalji li għamel Austin Gatt qegħdin jeħlu l-ħaddiema m'għandhomx jeħlu l-ħaddiema solidarjetà. Solidarjetà mal-ħaddiema tal-Monti li llum jibku biex jaqalgħu lira saqsuhom il-ħaddiema tal-Monti. Solidarjetà mal-ħaddiema tal-Gow fejn hija dik litra li kien batilhom Lorenz Gonzi. Solidarjetà mal-ħaddiema tat-Tarzna, solidarjetà mal-ħaddiema tal-Ermolta, solidarjetà mal-ħaddiema tat-Texas, mal-kaċċaturi u n-nassaba li daw kollha irċevew. Kollha dawna irċevew xi ittra mingħand Lorenz Gonzi qabel l-elezzjoni, imma d-differenza dakinhar wiegħdhom li kollox se jimxi tajjeb. U issa rajthom daw il-ħaddiema li semmejna u la qegħdin insemmu lil Austin Gatt ngħidulhex dikinhar kont qed nisimgħu fuq it-televiżjoni kellhom xi konferenza jew kungress tagħhom. Fej qal isma' din id-darba fil-Counting Hall, mhux se nkun waħdi, imma se nieħu lit-tifel. Mor kemm trid, ħodd tifel kemm trid, jekk tittieħu n-nanna l-min trid. Però ngħidulu wara ma taħsibx li din id-darba se tieħu xi over fil-Counting Hall ta' dekinar trid isseħħ. Trid isseħħ ir-rieda tal-poplu u dak li jgħid il-poplu bil-vot tiegħu irid isseħħ. U ejja ħalli nkomplu naħdmu sal-aħħar. Jiena rrid tinsemmi il-power station xi ħaġa illi kienet ta' kontroversja f'pajjiżna, imma l-Partit Laburista qiegħed jagħmilha ċara li gvern Laburista b'Joseph Muscat Prim Ministru se nkunu qegħdin inraħsu il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Jekk jitla Lorenz Gonzi b'wiċċi minn quddiem ngħid il-kontijiet tad-dawl u l-ilma jolew. Gvern Laburista mmexxi minn Joseph Muscat inkunu qegħdin inraħsu il-kontijiet tad-dawl. U jiena hawnhekk biex intemm l-għażla fl-elezzjoni li ġejja. L-għażla bejn Lorenz Gonzi u Dr. Joseph Muscat. Lorenz Gonzi huwa Prim Ministru li m'għadux kredibbli, li kisser il-partit tiegħu stess, li ftaħar f'kumpanija Brażiljana li ma teżistix, li tiegħu garanzija lill-impjiegi u dawn il-garanzija ma nafx fejn marret, illi ħoloq pandemonju sħiħ fit-trasport pubbliku, li jmur Brussell aw Malta jgħid li ħajraħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma, u jmur Brussell u jgħid li ħajjoll il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Min naħa l-oħra għandna l-għażla ta' Dr. Joseph Muscat li llum pajjiżna qiegħed imexxi lil dan il-movement, mexxej li mill-oppożizzjoni fl-aħħar 4 snin irnexxielu jiddetta l-aġenda fil-pajjiż. Li bil-fatti ġab stil ġdid ta' politika f'pajjiżna. Mexxej żagħżugħ li ġar nexxielu jipprova li ilu nnifsu fuq livell Ewropew
Ħariġ Natanis u Blunuri kollha. Mexxej li mhux bis-saqat lill-Partit Laburista, imma rnexxielu wkoll iġib nisġodda mill-kamp oppost. U ta' dan ngħidulu grazzi lil Joseph Muscat, grazzi ta' dil-ħidma kollha, grazzi mhux biss lil Joseph Muscat, imma grazzi lill-mara tiegħu Michelle għaliex tkun qed tagħmel is-sagrifiċċji. Is-sagrifiċċji grazzi lit-tfal tiegħu għaliex ikunu qegħdin jiġu mċaħda, imma aħna ngħidulu fis-sija tal-prova Dr. Muscat ser issibna warajk, tim baqut li meta tajtinna se ssibna warajk. Grazzi u proset. Grazzi għammek lil Silvio Parnis u issa ngħaddu għat-tielet kellim biex jagħmel l-intervent tiegħu hawnhekk fil-lokalità tal-Mosta. U dan huwa deputat mexxej Laburista għall-affarijiet tal-Partit, l-Avukat Toni Abela.